Wara illi fl-aħħar jiem diversi reġjuni Italjani ħabbru restrizzjonijiet varji fuq persuni li jkunu qed jidħlu fil-pajjiż ġar tagħna, issa il-Gvern ċentrali Italjan qed jitlob mingħand kull min jasal minn Malta, il-Kroazja, il-Greċja u Spanja ċertifikat illi juri li hu ħieles mill-coronavirus u possibilment jagħmel test ieħor madħul tiegħu fil-pajjiż jew fi żmien 48 siegħa mill-wasla tiegħu. Sa dan it-tant, persuna trid tibqa' f'iżolament sakemm joħroġ ir-riżultat tat-test. Dawn il-miżuri jitlu fis-seħħ mill-ġimgħa huma differenti ħafna minn dawk li japplikaw għall-Gżira ta' Sqallija fejn il-Maltin issa jistgħu jżuru l-Gżira Taljana mingħajr obbligu ta' swab test jew ċertifikat. Persuni li sejrin Sqallija kull ma jridu jagħmlu hu li jniżlu l-app Sicilia Sikura u jirreġistraw lilhom infushom. B'hekk ikun aktar faċli l-proċess ta' contact tracing jekk ikun hemm il-ħtieġa. Madankollu l-isqallin li jridu jivvjaġġaw lejn Malta għandhom restrizzjonijiet ferm aktar ibsa. Dawn iridu jagħmlu perjodu 14 jum fi kwarantina appena jidħlu minn Malta. Kif jintemm dan il-perjodu jridu jagħmlu swab test sabiex ikun żgurat illi mhux infettati. Kif tħabbru dawn ir-restrizzjonijiet fuq l-isqallin li jżuru pajjiżna, l-operaturi turistiċi lokali rċevew għad kbir ħafna ta' talbiet sabiex jitħassru b'tajjel f'Malta. Minn barra l-Italja diversi huma l-pajjiżi li żiedu restrizzjonijiet fil-konfront ta' persuni li jaslu minn Malta. Fosthom l-Olanda, il-Belġu, il-Litwanja, l-Slovenja, l-Estonja u l-Latvja, il-kol b'restrizzjonijiet fil-konfront ta' persuni li jaslu f'pajjiżhom minn Malta. Sa dan intant ir-Renju Unit s'issa għadu ma poġġiex restrizzjonijiet speċifiċi fuq persuni deħlin minn Malta. Madankollu fl-aħħar jiem il-Gvern Ingliż esprima tħassib dwar iż-żieda fin-numru ta' każi ta' COVID-19 f'pajjiżna u mhux esklus illi anke l-Ingliżi poġġuna fil-lista l-ħamra fil-jiem illi ġejjin. Iċ-Ċentru Ewropew għal kontroll tal-Mart infettiv poġġa lil Malta fost 6 pajjiżi Ewropej illi fl-aħħar ġimagħtejn raw żieda ta' aktar minn 30% fin-numru ta' każi, filwaqt illi il-Portugal u l-Iżvezja irreġistraw tnaqqis fin-numru tal-każi bi 30%. Din il-ġimgħa pajjiżi bħal Franza, Spanja u l-Ġermanja komplew jaraw żiediet fin-numru ta' każi pożittivi. Fi Franza in-numri żdiedu b'2500 f'ġurnata. Fir-Rumanija rekord ta' 1400 persuna infettati f'temp ta' 24 siegħa. Fil-waqt illi fil-Ġermanja il-każi huma saħansitra qar minn dawk li kienu reġistrati fil-bidu tal-pandemija. Il-vittmi madwar id-dinja kaġun tal-virus issa laħqu is-750,000.